Attività li fiha kellu jkun hemm il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar tħassret. L-attività inawgurazzjoni ta' karozzi ġodda tal-Pulizija kienet se ssir kmieni wara nofsinhar l-għada li ġew żvelati affarijiet ġodda ta' natura kruċjali fl-investigazzjonijiet brabta mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. L-inawgurazzjoni tal-karozzi distrettwali ġodda tal-Pulizija kienet se ssir barra l-Asta tal-Pulizija tal-Mellieħa u għalija kien se jattendi wkoll il-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia. F'post fuq Facebook id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar kiteb li din l-attività b'ċeremonja li kellha ssir quddiem l-Asta tal-Mellieħa tħassret. Ikun interessanti li wieħed ikun jaf għalfejn tħassret din l-attività, kiteb id-deputat Robert Kutajjar. Filwaqt li mhux magħruf eżattament x'inhi raġuni li waslet biex din l-attività tħassret, Net News jinsab infurmat minn sorsi ta' min joqgħod fuqhom li l-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar kien se jkun preżenti għal din l-attività. L-għada li grupp internazzjonali ta' ġurnalisti magħrufa bħala Forbidden Stories żvelaw li l-Ministru Chris Cardona kien jiffrekwenta l-istess bar fejn kien ikun hemm wieħed mill-akkużati tal-qtil ta' Caruana Galizia u mifhum li l-ġurnalisti ridu jagħmlu numru ta' mistoqsijiet lill-Kummissarju. Fost il-mistoqsijiet iqumu hemm il-mistoqsija dwar jekk l-investigaturi f'dan il-qtil u mhix se jgħidu lill-Ministru Chris Cardona, speċjalment fid-dawl ta' dak li ġie żvelat. Skont żewġ ċidan li kienu mitkellma separatament minn ġurnalisti li qed jaħdmu fil-proġett Forbidden Stories, Chris Cardona der jixrob f'bar ma' wieħed mill-qattila. Cardona kien deskritt bħala klijent frekwenti ta' dan il-bar fis-Siġġiewi. Meta mistoqsim il-ġurnalisti dwar dan, il-Ministru qal li hu ma jiftakarx li kellu xi konverzazzjoni ma' wieħed mit-tliet akkużati.